Dan huwa ir-ristorant De Mondion li jinsab l-imdina bħala parti mill-lukanda Xara Palace. X'għandu aktar minn ristoranti oħra? Intgħażel bħala l-aqwa minn fost l-aħjar ristoranti li għandna fi Gżejjer Maltin. Nicola Paris, waħda mid-diretturi tax Xara Palace, tgħidilna x'inhu s-sigriet għal dan is-suċċess. M'hemmx sigreti. Aħna għandna tim maqudin ħafna, tim li jaħdmu flimkien, li għandhom dedikazzjoni u passjoni ħdej il-xogħol li jagħmlu u da involvi il-xeffijiet, il-food and beverage, il-waiters, in-nies kollha li jaħdmu ġol Xara Palace. Dan huwa x-chef de cuisine Kevin Bonello li ilu 12 sena fikċina tar-restorant De Mondion. Ikellimna dwar l-ikel li jservi dan ir-restorant. L-ideoloġija li għandna ġifieri nenfasizzaw ħafna fuq il-kwalità tal-prodott, ġifieri m'hemm l-ebda segret, nixxu kif se jkun l-aħjar prodott u kif inwassluh lill-klijent, ġifieri nemmen li għandna stil għalina li jiġi apprezzat mill-klijenti tagħna fl-aħħar mill-aħħar huma dawk in-nies għax mingħajrhom m'aħna xejn. Ir-restorant De Mondion irnexxielu jirbaħ ukoll l-unur għall-aqwa imbit fin. Dan huwa ristorant li għandu l-kantina ta' imbejjed tiegħu b'xelta vasta ta' imbejjed li tlaħħaq madwar 500 imbit differenti. Paul Lawrence Attard, il-Food and Beverage Manager, jispjegalna dwar is-sezzjoni tal-imbit. Hija parti mill-kultura, ninservu l-imbit aħna wkoll, aħna għandna sistema li żviluppat ruħha mit-Toskana li magħrufa bħala Epoca Service fejn il-klient jiġi juruħ l-imbit, tifhem, u mbagħad għandna s-semolier li jagħmel ix-xogħol kollu flok il-klient barra klient li jċekkja l-imbit ukoll ħajra hux hemm korki jew oxidized, l-ewwel dak ix-xogħol kollu jagħmlu s-semolier tagħna. Ir-restorant De Mondion apparti li ħa l-unur ta' fuq l-unuri kollha bħala l-aqwa ristorant fi Gżejjer Maltin u l-unur għall-aqwa imbit fin irċieva wkoll unuri oħra. Fil-fatt dan ir-restorant irċieva l-unur tal-aqwa ikel u dak għall-aqwa servizz. Aktar minn 1300 persuna li b'mod regolari jmorru jieklu f'ristoranti ħadu sehem f'dan l-istħarriġ. Id-Definitively Good Guide to Restaurants ilu jopera għal dawn l-aħħar 13 sena bl-iskop li jidentifika l-aqwa ristoranti f'Malta u Għawdex permezz ta' stħarriġ li jsir fost il-konsumaturi regolari. Tkellimna ma' Denise Briffa mid-Definitively Good Guide to Restaurants. Oġġettiva il-guide għax bażat fuq survey li jagħmlu n-nies stess li jkunu kielu barra, ma' nies they tend to get stuck in a rut li dejjem jiklu l-istess post, ikun irridu idea tal-postijiet ġodda, hekk qed nigwidawhom biex imorru r-restaurants li huma irrikmandati minn ħadd ieħor. Qed ikun stmat li għas-sena d-dieħla f'dan il-ktejjeb jitlu mal-45 restorant ġdid.